Din hija ammissjoni ta' falliment min-naħa tal-Gvern wara snin ta' maniġment u pjanar ħażin fil-qasam tas-saħħa u 400 miljun euro mitlufin f'dil li ġie annullat mill-qorti. Susna dan it-tabib Anthony Buttigieg permezz ta' post fuq il-midja soċjali kif kritika bil-qawwa lill-Gvern ta' Roberta Bela li fi kliemu qiegħed ipoġġi l-ħajja tan-nies f'periklu meta qed jitlobhom biex jażlu jekk ifittxux kura medika urġenti fl-isptar Mater Dei jew fi sptarijiet privati. Dan wara li l-Ministeru għas-Saħħa ħareġ sejħa biex is-settur privat jagħmel outsource fil-kura tal-emerġenza kif Mater Dei mhux ilaħħaq mal-pis tal-pressjoni. Fl-aħħar xhur bosta kienu dawk il rrapportaw li l-atmosfera kaotika u l-ammont kbir ta' persuni illi qed joħonqu dan id-dipartiment fl-isptar Mater Dei fejn il-ħin ta' stennija xi kultant qed jilħaq sansitra 12 siegħa. Buttigieg insista li s-sejħa l-kollaborazzjoni mal-privati hija viżjoni qasira ħafna u mhux se solvi il-problemi jekk kif stqarri li lanqas ma tista' tgħidilha quick fix. Wasaq illi jekk l-emerġenza ma tistax toffri faċilitajiet serji jew servizz ta' esperjenza mela qed tirriskja sitwazzjoni perikoluża ħafna. Wasaq illi l-pubbliku ma jistax jiddeċidi jekk għandux bżonn imur faċilità privata jew le kif każijiet simili iż-żmien huwa limitat u prezzjuż ħafna drabi ma jistgħux jaħlu ħin. Buttigieg insista li jekk il-Ministeru tas-Saħħa qed jippretendi li l-pazjenti jiddeċiedu fejn l-aħjar illi jmorru qed jistenna li l-familji nfushom isolvu problema li ħoloq il-Gvern innifsu. Intant fi sqarrija Shadow Minister Adrian Delija insista li dan huwa il-prezz ta' tradiment illi qed jispiċċaw ħalsu għalih il-pazjenti. Riżultat ta' abbandun u noqqas ta' pjanar, riżultat ta' modell ekonomiku ibbażat biss fuq it-tkabbir tal-popolazzjoni. Wa spjega li l-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jiddiskuti mal-imsieħba settorjali inkluż mal-Gvern x'inhu l-aħjar pass f'din is-sitwazzjoni deskritta bħala waħda allarmanti ferm.